Kawżi fil-qrati Maltin idumu bejn id-doppju u 8 darbit aktar mill-medja ta' kawżi fi stati membri tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn rapport tal-Kummissjoni Ewropea li esprimiet tħassib dwar dan id-dewmien. Ir-rapport jidentifika n-nuqqas ta' mħalfin u maġistrati u n-nuqqas ta' digitalizzazzjoni ta' proċessi fil-qorti bħala żewġ problemi ewlenin għal dan id-dewmien. Dwar dan ir-rapport jikkummenta l-Journal Times of Malta fl-editorjal fejn ifakkar li smigħ xieraq u imparzjali li jkun konkluż fi żmien raġonevoli u dritt fondamentali kif infisser mill-Konvenzjoni Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem. Minkejja diversi sentenzi mill-Qorti Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem, din is-sitwazzjoni ta' dewmien eżaġerat għadha tippersisti. U fatt magħruf li l-ammont ta' mħalfin u maġistrati ras ras f'Malta u fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea, bi prim imħallef wara l-ieħor jitkellem dwar il-bżonn ta' żieda fil-ġudikatura fil-ftuħ tas-sena forensi. Iżda anki jekk ikun hemm żieda fin-numru ta' ġudikanti, l-editorjal jargumenta li din hi biss parti waħda mill-problema għaliex anki meta jiżdiedu l-maġistrati u l-imħalfin hemm nuqqas serju ta' deputati reġistraturi u staff ieħor fil-qorti. Problema oħra hija dik tal-bini fejn m'hemmx biżejjed qawli u spazju biex jilqgħu għal din l-espansjoni. Fl-aħħar nett l-editorjal jitkellem ukoll dwar il-proċedura. F'ċertu każi d-dewmien jiġri minħabba li ma jkunx hemm osservanza stretta tal-proċedura, iżda f'oħrajn hija l-proċedura innifisha li hi antikwata u tispiċċa tikkontribwixxi hi għal dan id-dewmien. Inċidentalment anke l-ġurnal The Malta Independent jikkummenta dwar il-proċessi quddiem il-qrati. L-editorjal jirreferi għall-esperjenza personali ta' wieħed mill-edituri li issejjaħ biex jidher fiżikament quddiem il-qorti ta' Għawdex sempliċement biex jikkonferma li artiklu kien miktub fuq il-ġurnal tiegħu. L-editorjal jistaqsi kif fl-era tal-internet, email u video conferencing persuna kellha taħli ġurnata taqsam lejn Għawdex għal ftit minuti biex tidher fiżikament u tikkonferma xi ħaġa li faċilment setet saret mezzi elettroniċi jew permezz ta' affidavit.